L-4 filgħodu ngħatat tislima lill-Barunessa Margaret Thatcher l-ewwel Prim Ministru mara fl-Ingilterra. Thatcher ħalliet din id-dinja nhar it-tnejn 8 ta' April fl-età ta' 87 sena wara li soffrit puplesija. Fil-11 ta' filgħodu t-tebbut ta' Thatcher miksi bil-bandiera tar-Renju Unit u bukkett fjuri abjad telaq mill-Palazz ta' Westminster lejn il-Knisja ta' San Clement fejn hemmhekk saret ċerimonja bl-unuri militari. Imbagħad ir-reffija li fosthom kien hemm baħrin u soldati ġarrew lil Thatcher sal-Katedral ta' San Pawl fejn f'nofsinhar bdiet iċ-ċerimonja funebri. Din iċ-ċelebrazzjoni ġiet fit-tmiem għall-ħabta tas-1:15 fejn it-tebut qiegħed fi Sptar Ewlieni f'Londra qabel issir il-kremazzjoni f'ċerimonja privata. Il-Prim Ministru attwali David Cameron iddeskriva dan l-avveniment bħala kommemorazzjoni xierqa għal Prim Ministru rispettat madwar id-dinja kollha. Id-dekan tal-Katedral ta' San Pawl saħaq li din hija ċerimonja umli kif xtaqet Thatcher, ċerimonja li kienet ilha tipprepara għal dawn l-aħħar 6 snin. L-Isqof ta' Londra li indirizza l-omelija waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-funeral tenna kif minkejja l-konflitti ta' opinjonijiet fuq Thatcher hija saret figura simbolika. Sigurtà stretta kienet tikkaratterizza din iċ-ċerimonja wara li madwar 4,000 pulizija kienu fuq xogħolhom fil-parti ċentrali ta' Londra, dan minħabba l-possibilità ta' xi protesti minn uħud minn dawk preżenti. Madankollu ftit kien hemm sinjali ta' protesti. Għal ħafna din iċ-ċerimonja kienet tislima xierqa waqt li għal oħrajn din kienet wirja miżera għal politikanta li ma kienx viċin il-poplu. Madankollu għal-familja ta' Thatcher din xorta tibqa' telfa ta' u nanna għażiża li ħadd ma jista' joħdilha posta. Preżenti għal dan il-funeral fisem il-Gvern Malti kien hemm il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli l-Ambjent u Tibdil fil-Klima Leo Brincat. Jitkellem ma' One News dwar l-esperjenza tiegħu. Esperjenza interessanti għaliex taqbel ma taqbilx mal-politika ta' Margaret Thatcher kienet karatterizzata l-impronta tagħha u xejn Ingliża ma internazzjonali. U naħseb li mexxejt pajjiż u ma kienu l-valuri tiegħu ma policies tiegħu. Meta jmut naħseb ċaqlu li jirbaħ ir-rispett ta' dak li jkun. Waqt il-funeral ta' Thatcher il-Ministru Malti Leo Brincat kellu ċans jiltaqa' mal-kap tal-Oppożizzjoni Laburista Ingliża, il-Prim Ministru tal-Kuwait u Henry Kissinger li għadu jiftakar ir-relazzjonijiet tiegħu mal-Gvern Amerikan u l-Prim Ministru Don Mintoff. Preżenti wkoll għal dan il-funeral ma setax jonqos li jkun hemm ir-Reġina Elizabetta II u d-Duka ta' Edinburgh, familjari u ħbieb ta' Thatcher kif ukoll rappreżentanti ta' madwar 200 stat u organizzazzjonijiet internazzjonali.